Il-ħidma tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ma tieqaf qatt iżda fi ġranet bħallum meta għandek pajjiżna li huwa maħkum minn maltemp kbir, il-ħidma tagħhom issir aktar sinifikanti għaliex f'ċertu każijiet rajnihom anki jirriskjaw ħajjithom ipoġġu ħajjithom f'periklu biex isalvaw il-ħajja ta' ħaddieħor. F'ġurnata dominata minn maltemp kbir, żbaħna fil-Kamra tal-Kontroll tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Takandja fejn kellu jiżdied ir-riżors uman għaliex l-uffiċjali ma kinux qed ilaħqu mat-telefonati tal-pubbliku. Il-ġurnata hija impenjattiva ħafna, telefonati mhux jifqu hawnhekk, qed ikollna ħafna telefonati fejn għandna siġar ċaqgħu, għandna n-naħa tal-kosta ta' naħa isfel ta' Malta, speċjalment Whittle Line. Issa anka jorqot lejn St. Ġiljan fejn qed ikollna ħafna calls, fejn anka dajjes fuq l-art ta' Ċinġarru u fejn jifqgħu anka il-bibien ta' ristoranti u anka ta' garaxxijiet u qed jidħol il-memġew li qed jagħmlu ħafna ħsara. Bl-uffiċjali jwiġbu sejħa wara l-oħra fl-isfond, il-Chief Assistant Rescue Officer Joseph Kalleja spjegalna l-ħidma li segwi malli tidħol telefonata ta' emerġenza. Aħna ngħidu l-dispatch fejn minn hemmhekk aħna kunu nistgħu nibatu n-nistan skont l-istazzjonijiet u l-erja li jkunu designated għalihom. Waħda mit-telefonati serji li daħlet tul il-jum kienet dwar restorant li kienet jaqbad far-Lapsi. L-uffiċjali rispondew mill-ewwel. Fosalna fuq il-post kellimna mas-sit u spjegalna illi l-ilma fuqa il-bieb u seta' ħoloq xi short circuit. Min-naħa tagħna provajna ninżlu mas-sit ninvestigaw, pero kif robna lejn ir-restorant indunajna li kien ta' periklu iż-żejjed għalina u ma stajniex nintervjenu. Fuq il-post kien hemm ukoll preżenza qawwija ta' uffiċjali tal-Pulizija u timijiet mediċi mill-isptar Mater Dei. Suicide mission. Jekk nibqgħu nersqu il-mewġ jersaq fuqna jista' jġorna l-baħar. Intant f'appell lill-pubbliku għal aktar kooperazzjoni, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro fakkar fl-importanza li f'każijiet ta' emerġenza wieħed iċempel direttament fuq in-numru 112 u jevita milli jibgħat messaġġi b'ritratti fuq il-midja soċjali. Hemm in-numru tal-emerġenza li huwa l-112 importanti li nies iċemplu fuq il-112 ħalli anke nkunu nafu għaliex ikun hemm diversi nies qed jirrapportaw l-istess inċident biex nifhmu jekk hux l-istess inċident. Għaliex inkella mbagħad nintilfu ħafna ħin sakemm nippruvaw nistabbilixxu x'qed jippruvaw jgħidulna b'ritratt.